Tafu minn kello ċans jivvintar roti ta' s-sġiet? Charles Darwin, dak li sab id-DNA, waqt li kien jiffittex id-DNA, ja jiċċaqlaq fl-uffiċċju qed iqumu jpoġġu jgħod u ddeċida għal nafx nagħmel ara kemm kienu għaż-żinejn tawwa. Qabad it-triq waħħal ir-roti mas-siġġijiet u allura apparti d-DNA issa taħt ismu għandu r-roti ta' siġġijiet ukoll.